Fl-okkażjoni tal-jum li jfakkar it-tmiem taż-żewġ gwerer kbar, mijiet ta' familji ħonqu l-eks navali għal-militri imtarfa, attività rinomata fil-kalendarju kulturali. Madankollu, din is-sena kull min żar dan il-post storiku kellu l-opportunità li għall-ewwel darba jinżel fix-shelter li ta' kien il-mijiet ta' soldati Ingliżi illi ndarbu kif ukoll il-paramediċi mill-bombi tal-gwerra tul it-tieni gwerra dinija. Dan ix-shelter li qatt qabel ma nfetaħ għall-pubbliku huwa fond 3 solari u kien jinkludi fih teatru tal-emerġenza fejn kienu jsiru l-operazzjonijiet. One News niżel fix-shelter u tkellem ma' żewġ żgħażagħ illi kienu qegħdin hemm jammiraw il-meravilja li ġab miegħu dan il-post illi jissimbolizza lil Malta bħala infermiera tal-Mediterran. L-esperjenza kif għexu n-nies ta' qabel. Taraw ix-shelter saw tista' timmaġina l-pazjenti kif kienu. Tara reenactments jużaw il-gannijiet ta' vera u hekk. Isek tmur lura fl-istorja u t-esperjenza u x-esperjenza huma. Aktar il-fatt ta' kemm kienu kun hawn nies hawnhekk interessanti. Kull min kien preżenti għal din l-attività kellu l-opportunità li jmur lura fi żmien. Dan permezz ta' bosta rappreżentazzjonijiet ta' ġrajiet moddija bħal ġlied bejn il-forzi Ingliżi u dawk Ġermaniżi. Tkellimna wkoll ma' ħut minn nies fosthom anke tfal illi qasmu magħna l-esperjenza tagħhom f'dan il-post storiku. Attività sabiħa ħafna hux. Nerġgħu nqajmu kif kienu qabel kif kienu fi-żmien il-gwerra u hekk hux. Għax aħna minn hawn stess u ġejna biex naraw. Sabiħ, għadna l-pjaċir. Bħala x-xerter sabiħ, qatt ma ġejna volja minn hawn. Mara ġifieri u jildaw qatt ma nżilna. Ix-shelter. Ġew nħobb dawk l-affarijiet. Soldati u karozzi. Jien għaġobni x-shelter. Sabiex naraw x'jagħmlu s-soldati u biex naraw aktar x'kienu jagħmlu dak iż-żmien. L-iktar li għaġobna naħseb jew ix-shelter jew il-karozzi tal-gwerra kif kienu magħmulin bħala kemm kellhom affarijiet fihom. Waqt militri imtarfa, il-pubbliku kellu l-opportunità li jammira diversi ikoni li jirrappreżentaw żmien il-gwerra fosthom il-karozzi tas-soldati. Il-Victory Kitchen li min jaf kemm il-darba temat lil eluf ta' familji fi żmien il-gwerra, kif ukoll armi li kienu jintużaw dak iż-żmien.